Mela sa nagħmlu. Jum normali, nkunu aħna dak kollu. Speċi ta' reality show, ux? Eżatt. Le, ma jien qed ngħidlek hekk issa morru għand toħtok. Għan toħti ximurru namlu. Illa ċemplitlek. U jekk ikeċċini? U le xej kaċċik, mhix l-ewwel darba li mort issib tew. Ġili mort. X'għamilt? Tlaqt mid-dar. U għabbok taf? Le, imma minn ix-ser mizjet. U fejn beħsibek tmur toqgħod? Għaw ma'kom. Ħallini tafx, għax inti ħelma rasi dal-ħodu. Allura, aħjar xarrabata? Xin xarrab? Rasek u. Qabel taqqad il-kolla xarraba. Triċ niġi l-ġimgħa u naddaf lek kull min. Ngħidlek il-verità, l-ġimgħa ħattalif biex il-faċendi nuħsibhom jiena sanna da fin suntħi. Jiena kont ħan iġib xejn, ta' mhux se nitolbok flus. Għala se nagħmlu? Jien ma nafx nirreġta. Ma nista' nirrextaw, irridu nkunu aħna dak li aħna, normali.